Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Llum nagħmlu t-tifkira ta' Santa Niese Verġni u Martri. Naħseb jiena din iż-żagħżugħa għandha tfakkarna fiż-żgħażagħ tal-lum. Nitolbu sabiex bħal Santa Niese iż-żgħażagħ tagħna llum ikollhom dan il-kwalità ta' koraġġ u dan is-sens ta' direzzjoni f'ħajjithom li jista' jagħtulna biss Ġesu u iżommu sħiħ sal-aħħar u ma jħallux min itellifhom mill-mixja ta' ħajjithom. Inħejju rieħna biex niltaqgħu ma' dan Ġesu li jista' jagħtina l-ħajjar sens u direzzjoni għal ħajjitna. Nitolbu qabel xejn il-maħfra. Inti li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li dejjem toffri lek innifsek lil missierek b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tagħżel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja sabiex tħawwat il-qawwija fil-ħniena tiegħek agħtina li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi fuq l-eżempju ta' Santa Niese Martri tiegħek li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, fis-santwarju kien hemm tinda dik ta' quddiem li fiha kien hemm il-kandilabru u l-mejda bil-ħobs tal-preżenza quddiem il-mulej. Din it-tinda kienet tissejjaħ il-post qaddis. Imbagħad wara t-tieni velu kien hemm tinda oħra li kienet tissejjaħ il-post il-qaddis. Imma Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li tiġa ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bl-idejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba l-dejjem fis-santwarju, mhix bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess, u hekk kiseb il-fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla imraxxax fuq dawk li huma mnitsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-ispirtu li dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla jista' jnaddaf il-kuxjenza tagħkom mill-emmil mejjed biex taqdu lill-Alla l-ħaj. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla għax il-mulej loli u tal-biża sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu flimkien. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax is-sultan għax Alla huwa s-sultan tal-art kollha. Għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron l-imqaddes tiegħu. Flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu dak li jgħid ibnek.
magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet, hekk li janqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħarġu biex iżommuh, għaliex qalu li tilef moħħu. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Evanġelju mill-Iqsar, żewġ sentenzi biss għandna hawnhekk. Imma kif smajtu mod speċjali l-aħħar kelma huwa evanġelju li għandu daqsxejn waħda messaġġ qawwi. Jiġifieri Ġesu tilef moħħu. X'hemm xi tgħid iktar fuq Ġesu, x'waħda din, tilef moħħu. U mbagħad min qara din il-kelma tilef moħħu? Rabatu stess. Allura rabatu stess possibbli li telgħu miegħu min jaf kemm anke meta kienu żgħar forsi ħarġu flimkien, iċċajtaw flimkien, labu flimkien. Allura dawn possibbli li qatt ma raw xejn fih, possibbli f'daqqa waħda jgħidu li dan l-imbierek ta' Ġesu telef moħħu. U għaliex telef moħħu? Min telef moħħu eżatt? U għalhekk jiġifieri dawn saħansitra rabatu marru għalih, jiġifieri waslu f'dak il-pass li jiġifieri fi kriżi biex ngħidlek, naturalment beżgħu ħafna għall-fama tal-familja tagħhom u marru biex iżommuh. Daqshekk jiġifieri. Imma dan li smajna dal-għodu l-aħwa, jiġifieri dana xi hekk inċident fost ħafna oħrajn mill-ħajja ta' Ġesu ta' 2000 sena ilu, li jenna illum għandu xi ħaġa xejdinna fuq dan Ġesu li telef moħħu. Darba kien hemm wieħed li kellu bżonn dan imur l-isptar psikjatriku insomma u dam xi żmien hemmhekk sakemm tfejjaq. U għamlu l ċertifikat u ħareġ mill-isptar. U mar is-soltu ħajtu, jkompli ħajtu. U iltaqa dar ġurnata minnhom iltaqa' ma' sħabu insomma ħarġu ftit flimkienek, qegħdin jitkellmu, jargumentaw bejniethom fuq xi futbol insomma. Imbagħad naturalment saħnet il-qiegħa fuq is-soltu kif nagħmlu aħna fuq il-futbol. Imma mbagħad fehim minnhom u beda jargumenta dan li kien ħareġ mill-isptar, beda jargumenta tant li wieħed mill-oħrajn qallu imma inti qed tgħid hekk u qed tirraġuna hekk għax inti tlift moħħok. U dak qalilhom ejjew naraw min tilef moħħu. Min minnkom jista' jgħid li żgur li hu f'postu, moħħu f'postu. Nagħmlu mħatra. U għamlu għal imħatra. U rebaħilhom hu għaliex hu kien l-uniku wieħed li daħħal ideħ fil-but, ħareġ biċċa karta qalilhom wara. Jien għandi dan iċ-ċertifikat, jiena moħħi f'postu. Jiġifieri l-aħwa minu sewwa f'moħħu. Minu sewwa f'moħħu. Possibbli Ġesu mhux sewwa f'moħħu. Inħarsu ftit lejn żmienna l-aħwa din hija silti li għandha ħafna xtejt li jenna llum ġġenna naħsbu ftit fuq is-sitwazzjoni kollha kemm ta' madwarna li aħna l-insara ninsabu fiha u rridu naħsbu fuq x'inhu jiġri madwarna. Possibbli allura pereżempju dawk li imexxu r-Russja possibbli u għamlu dan il-pass hekk ikraħ kontra pajjiż l-Ukrajna u l-qtil kollu li sar għal xejn bla ebda raġuni, alla possibbli dawn in-nies, dawn il-ftit tan-nies moħħhom f'postu jew le. Dawk li pereżempju fi żmienna llum minkejja tant affarijiet li naraw jgħidu li l-klima mhux veru tbidlet, mhu veru xejn dak. Dawn in-nies moħħhom f'postu xi kwalità ta' ħajja qegħdin jgħixu dawn in-nies. Jew inti pereżempju xrobt kemm flaħt jew ħadd xi droga għar u mbagħad f'daqqa waħda batt il-karozza u mort is-suq u tajjart lil xi ħadd u qtiltu. Allura moħħok postu jew le. U tant affarijiet oħrajn li għaddejjin madwarna, ġifieri li qas temmen li jistgħu jsiru. U minn min isiru kultant?
tant serq l-aħwa, tant serq li isirek goff u mbagħad nagħmluh f'pakkett sabiħ u ma nafxiex, allura min qed jagħmel dan l-affarijiet possibbli moħħu f'postu jew le. U aħna ma nħarsu lejn ħadd, aħna f'postna jew le. Dan huwa l-bniedem li jitlef moħħu l-aħwa li ma nkunux f'postna, ma jkunx qed hemm sens ta' direzzjoni f'ħajjitna. Ma nkunux nafu fejn sejrin. U ninsew bħal maġralhom l-qraba ta' Ġesu hawnhekk, ninsew li Ġesu mhux biss imgħallem fost l-oħrajn, aw ħafna mgħallmin fid-dinja u ħafna nies anke li mhumiex insara li jistgħu jagħtuna ħafna tagħlim sabiħ tajjeb. Imma Ġesu huwa imgħallem speċjali għaliex huwa Alla nnifsu u t-tagħlim tiegħu huwa tagħlim divin. Ġifieri jiena għandi lejn min inħares għandu xi jżommni biex it-triq ma nintilifx fiha. Mod speċjali din il-kwalità ta' triq li wara Ġesu hawnhekk li tant kien qed jipprova jgħin lin-nies għax kien iħobbhom. Din hija l-uniku ħaġa li nistgħu nakkużaw lil Ġesu biex ngħidlek fejn telef moħħu lill-imħabba tiegħu li wara fi kliemu femilu kienet imħabba għall-aħħar sal-aħħar u għal kulħadd. U dan għandu jkun Ġesu għalina l-aħwa, l-esperjenza tal-għaqda tagħna miegħu, l-esperjenza ta' fidi tagħna għandu turina min huwa u kemm jista' jiswielna għal ħajjitna biex nibqgħu fi triqtna dan Ġesu. Dan Ġesu. Meta aħna nitbedu minnu, imbagħad nitilfu s-sens ta' direzzjoni. U nitilfu wkoll il-valuri u dik il-ħaġa li jista' jagħtina biss Ġesu fi triqtna, il-ħaġa ġdida, is-sens ġdid ta' ħajjitna. L-affarijiet ta' madwarna ta' parsi jippakkewhomna sabiħ li huma affarijiet ġodda, mhuma ġodda xejn. Jibqgħu ġodda dejjem il-valuri u l-prinċipji li jista' jagħtina Ġesu. U dawn irridu nżommu magħhom. Mhuwiex faċli għalina fis-sitwazzjoni fid-dinja tagħna tal-lum. Kombinazzjoni din il-ġimgħa tlieta li għaddewha minna l-festa ta' San Anton. San Anton dak l-eremita tar-raba' seklu. U dan San Anton għandu sentenza qasira li tista' tgħinna ħafna. Il għaliex dan qal li għad jiġi żmien meta n-nies kulħadd jitlef moħħu. U mbagħad meta jiltaqgħu ma' xi ħadd li ma jaqbilx magħhom jgħidulu inti tlift moħħok. Jalla aħna l-aħwa nkunu dawn il-ftit tan-nies li nżommu sod u ma nħallux lis-soċjetà ta' madwarna tgerfixna u tellifna is-sens ta' direzzjoni. Inkella nitilfu moħħna tas-sew. Illum li qegħdin nagħtu ġieħ lil-tfajla ta' 12 sena li biex tħares is-safa ta' ruħha u tibqa' sħiħa fil-fedeltà tagħha lejn Kristu, sofriet martirju kiefer fil-belt ta' Ruma. Nitolbu lil Alla jwettaqna bil-grazzja tiegħu sabiex ruħna tibqa' dejjem safja minn kull ħażen tad-dinja. Ħalli bil-fedeltà kollha naqduh u meta jasal il-waqt ninaqdu miegħu fil-glorja ta' dejjem. Żomm safja mulej il-Knisja tiegħek minn kull tinġis tad-dinja sabiex tidher quddiem id-dinja dak li tassewi il-għarusa ta' Kristu bla ebda teba u bla għajb u mżejna b'kull ġmiel. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wetta inti bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li ċaħdu id-dinja sabiex jgħixu kollhom kemm huma għalik marbutin bil-voti tal-faqar, tas-safa u tal-ubbidjenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina li aħna nkunu nixbu li Santa Agnese sabiex bħala nejdu li aħna lilek biss ħabbejna, lilek biss fittixna, lilek biss dejjem xtaqna. Ħalli meta jasal il-waqt, iddaħħalna fil-għena tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, Alla li tista' kollox fġieħ Santa Agnese li bqal kbira xerdet demma għal Kristu, il-qattalb li qed nagħmlulek illum u fit-tieba tiegħek rott tisliem u lena lill-poplu tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu Huti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla qis. Birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li stqarret Sant'Agnese sa xerdet demm għaliha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Għaliex Sant'Agnese ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek sabiex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek sewwa fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħebati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik il-ħaj il-kalċi, riġurat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa Ħuti il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkir tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-resqu talba tagħna bil-fiduċja kollha quddiem Alla u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Affrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel li aħna nsiru nixbu lis-Santa Agnese fil-qawwa tal-għaġib li wrid sal-aħħar sabiex jisħoqilna niksbu il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. In-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jbarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna sma t-talb tagħna ħlesana u ħmana glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti għomna lik sma t-talb tagħna. Ġesu tuli tarina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-dubietna ħlissa minnata l-infern. Ħuġġenna l kollha speċjalment dak li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fl-ewwel mister tal-ferme ta' Angel Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbierik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima rina inti għomna l-iksma tal-tana, Ġesu twilet għalina ritikun jibnek bħalna u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minnata l-infern, u ġenna kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. It-tieni misterju meta sidna Marija marret iżżur lill-qaribta Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawijiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa
Imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imbirkinti fost in-nisa. Imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imbirkinti fost in-nisa. Imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santissima, rina ninti omna, niksmu tabtana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna, Ġesu tiegħek għafrinna d-dubietna. Eħlisna minnata l-infern, u ġenru kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju meta Sina Ġesu Kristu twilet fir-għar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawijiet itqaddis ismek tiġi salt natik. Ikun li tritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santissima, rina ninti omna, niksmu tabtana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna, u Ġesu tiegħek għafrinna d-dubietna. Eħlisna minnata l-infern, u ġenru kollha speċjalment dak li għandhom bżonn ħniena tiegħek. Fil-raba misteru meta Marija u Ġuseppi marru jippreżentaw il-binhom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawijiet itqaddis ismek tiġi salt natik. Ikun li tritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa
Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marja Santissima, orina ninti omna l-iksma tana, Ġesu twilet għalina, rrit ikun ibnek bħanna, o Ġesu tijaj għafrinna d-dubietna, l-istimnata l-infern, u ġenera kolla speċjalment dak li għandhom bżonn nina tijak. Fil-ħames misteru meta Marija u Ġuzeppi tilfu l-binom Ġesu, wara 3 ijiem sabuh jitkellem mad-dotturi fit-tempju. Missierna li jinti fis-smawijiet jitqadis ismek tiġi salt natek, ikun nitritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marja Santissima, orina ninti omna l-iksma tana, Ġesu twilet għalina, rrit ikun ibnek bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-dubietna, l-istimnata l-infern, u ġenera kolla speċjalment dak li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi salt natek ikun li tritent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistrieħu fis-sliem. ammen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri t-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li jenna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkun meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġosep. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. Amen. San Giusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nasju Falzon, itlob għalina, Beata
Adeodata Pisani, itlob għalina, Sant'Agnese, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek li semem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.